Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami għadu qed jinsisti li ma jrid jerfa' ebda responsabilta brabta mal-każ Capital One. F'konferenza tal-aħbarijiet prova jmeri sewwa magħruf fil-waqt li reġa' ħassu skomdu meta tlabni jgħid meta se joqgħod għal tax audit. Fuq kollox, staqsejnieh u x'kombinazzjoni l-investigazzjoni tal-Pulizija twaqfet wara li tfaċċa ismu, xi ħaġa li kkonfermaw it-tliet imħalfin li investigaw il-każ. Dr. Fenekadami, l-inkjesta ta' Capital One ħareġ ċaru tont fiha li l-investigazzjoni dwar ħasil ta' flus twaqfet wara li tfaċċa ismek. Kombinazzjoni? Inti totalment skorretta. Iżda l-inkjesta titkellem ċar u tajt meta fit-13 ta' Jannar 2013 tfaċċa l-isem ta' Beppe Fenekadami, l-investigazzjoni saret a very hot potato li forsi seta tiġib konsegwenzi xejn pjaċevoli fejn min ikollu l-kuraġġ li jaqbada u jipprova jqaxxara. Il-qawl jgħid la ddardar xlajn li trid tixrob minna. Imma persuna integra ma timxix ma dan il-proverbju. Ir-responsabiltajiet tal-kariga jridu jinġarru dejjem u f'kull waqt, inkluż f'dawk l-okkażjonijiet skabrużi meta l-interess personali jista' jissuġġerixxi triq oħra. Saħansitra fil-waqt li tikkonferma li waqfet wara li tfaċċa ismu, l-inkjesta qalet li ma setgħetx teskludi li l-investigazzjoni f'Malta twaqfet propju għalhekk. Iżda Fenekadami kuntent għax ismu jissemma 3 darbiet. 37 paġna. Nissemma 3 darbiet f'37 paġna u f'kull istanza fejn nissemma jingħad illi jiena bl-ebda mod ma jirriżulta milli jiena intħall. Illi tfaċċa ismek. Tajt illi meta tfaċċa ismek l-investigazzjoni saret a very hot potato biex nikwota paragrafu 39 tal-inkjesta. Kombinazzjoni? Mill-inkjesta dwar Capital One li saret minn 3 imħalfin ħareġ kif osfru dokumenti li ma kellhomx josfru, jisemmew somom kbar ta' flus u fuq kollox kif l-investigazzjoni li saħansitra kien hemm involuti awtoritajiet Olandiżi waqfet meta kien hemm isem influenti u magħruf ta' publicly exposed person. Spjegali, kombinazzjoni li jebu files importanti. Tant m'hemm xejn. Hemm domanda oħra li Beppe Fenekadami ilu jevita u jibqa' skomdu jwieġeb. Fenekadami li għandu €1,000,000 l-bank. Se joqgħod għal tax audit. Ħatoqgħod għal tax audit, Dr. Fenekadami. Hawnhekk mistoqsija ħatoqgħod għal tax audit. Iva jew le ħatoqgħod. Ħatispjega kif il-bank account telab €1,000,000 iktar. Ħatoqgħod għal tax audit. Beppe Fenekadami qed nagħmilek mistoqsija ċara, ħatoqgħod għal tax audit. Min tix twiġibni?